Sentej wara l-ewwel rapporti li saru mingħand ta' residenti tal-Iklin dwar l-irwejjaħ insapportabbli tal-istazzjoni mill-ġdid qed jirċievi qatt tal-menti mingħand residenti tal-Iklin dwar din is-sitwazzjoni. Riħa insapportabbli li fuqtiet lanqas ta' żarda tiftaħ xi tieqa jew bib jew anke fis-sajf minħabba debri li jkun hemm lanqas biss tipprova toħroġ fil-bitħa. Net News itkellem mas-sindku tal-lokalità Dorian Xiberras fejn spjega s-sitwazzjoni preżenti u kif il-Kunsill Lokali qed jitħalla waħdu jaffaċċja dell-isfida. Il-Kunsill Lokali ilu snin issa illi ġibet l-attenzjoni tal-awtoritajiet, speċjalment l-era, illi qed ikun hemm irwejjaħ qishom ta' tarmak jew ta' jersin ħarqu. Ir-riżulta li x'aktarx dawn l-irwejjaħ ġejjin minn miż-żona industrijali fl-Iklin. Edha fiż-żona rurali biex tkompli taxxaq. Qed ninkwetaw serjament illi dawn l-irwejjaħ qed ikollhom impatt negattiv ħafna fuq is-saħħa tal-Ikliniżi u mhux tal-Ikliniżi biss għax iż-żona is-sitwazzjoni taffettwa ż-żona kollha. Diversi kienu l-elementi li għamlu dawn ir-residenti inkluż mal-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi li saħansitra referithom lid-Dipartiment tas-Saħħa minħabba l-fatt li dawn l-irwejjaħ jistgħu jkunu tossiċi ħafna. Aħna rridu serħan il-moħħ illi is-saħħa tar-residenti tagħna qed tiġi salvagwardjata mill-awtoritajiet illi xogħolhom huwa illi jissalvagwardjaw is-saħħa tar-residenti. Dorian Xiberras qal il-Kunsill Lokali tal-Iklin qed jinsisti sabiex isiru testijiet dwar il-kwalità tal-arja taż-żona u jiġi ċertifikat li verament m'hemm ebda periklu għas-saħħa pubblika. Dan iżda l-awtoritajiet kompetenti sa issa baqgħu m'għamluhx. Il-Kunsill Lokali eżiġa għal diversi drabi mal-awtoritajiet illi jsiru studji serji fuq il-kwalità tal-arja fil-lokalità biex jiġi aċċertat illi ma jkunx hemm periklu għas-saħħa kemm respiratorju u anke perikli ħafna għar. Sal-lum minkejja li l-ewwel press release li ħriġna kienet fis-sena 2020 bqajna mingħajr risposta. James Aronellu, Net News.